Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Tinġbarna flimkien hawnhekk id-dar ta' Marija u d-dar anke Tomna biex niċċelebraw dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa. Sejrin inġeddu fuq l-artal dak li ġara fuq il-Kalvarju, differenza li mingħajr it-tixrid tad-demm. Biex inkunu denji ejjew ngħidulu mulej ejna u waħfrilna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu, tiftakru u toffru. Min-naħa tiegħi se noffod il-Qudiesa għal ruħ Robert Ferrante. Illum il-Knisja 3 ta' Settembru tfakkarna f'Papa kbir, dottur tal-Knisja. Jiena qed kbir veru, dan insejħulu San Girgor il-Kbir. Bniedem li jgħix fl-ewwel snin ta' fis-sena 540 twieled ġo Ruma, kien Ruman pur, studja u laħaq il-Papa u kellu għallem ħafna u mexxa ħafna bil-għaqal il-Knisja. Nitolbu dan il-qaddej San Girgor il-Kbir biex ikompli jgħinu u jdawwal b'mod speċjali il-Papa preżenti il-jum 14. Ħuti, ejjew nitolbu l-mulej jaħfrilna. Inti t-triq li twassalna għand Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti l-għena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Ifenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, intaħseb fina biħnina bla tarf u taħkem fuqna bl-imħabba. Għat-talb tal-Papa San Girgor il-Kbir, sawwab l-ispirtu tal-erf fuq dawk li lilhom afdajt it-tmexxija fit-tagħlim biex il-ġid li jiksbu in-naċ qaddisa tiegħek jisfa ta' għena għal dejjem lir-rajja tagħhom bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Kolossi. Pawlu, Apostlu ta' Kristu Ġesu, bir-rieda ta' Alla u Timotju ħuna lill-qaddisin uħudna ta' Kolossi li jemmnu fi Kristu. Il-grazzja lilkom u sliem minn Alla Missierna. Nizzuħħar dejjem lil Alla, il-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu, u nitolbu għalikom, għax aħna smajna bil-fidi li għandkom fi Kristu Ġesu u bl-imħabba tagħkom għal qaddisin kollha, minħabba fit-tama li hemm tistenniekom fis-smewwiet li intom smajtu bija meta tħabbritilkom l-ewwel darba il-kelma tas-sewwa tal-Evanġelju. Dan wasal għandkom bħalma qiegħed jagħti l-frott u jikber fid-dinja kollha bħalma għamel sissa fostkom sa minn meta smajtu bil-grazzja ta' Alla u għaraftuha bis-sewwa. Dan tallimtuh mingħand il-maħbub Epafra, seħibna fix-xogħol tagħna u Ministru fidil ta' Kristu għalikom li jarraf lilna wkoll bl-imħabba li għandkom fl-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, nittama fit-tieba tal-mulej għal dejjem ta' dejjem. Nittama fit-tieba tal-mulej għal dejjem ta' dejjem. Jien bħal siġra ta' żebbuġ li tħaddar fid-dar ta' Alla. Nittama fit-tieba tal-mulej għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, nittama fit-tieba tal-mulej għal dejjem ta' dejjem. Infaħrek għal dejjem għax dan int għamiltu. Inxandar ismek quddiem ħbiebek għaxu tajjeb. Flimkien, nittama fit-tieba tal-mulej għal dejjem ta' dejjem. Alleluja!
batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u nrott il-ħelsien lil-maħqurin. Alleluja! Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qam u telaq mis-sinagoga u daħal għand Xmum. Issa il-mara ta' Xmum kellha fuqha deni qawwi u talbuh jgħinha. Resaq fuqha, ordna lid-deni u id-deni ħallija u minnu fih qamet u bdiet isservihom. Hija u nieżla x-xemx daw kollha li kellhom il-morda x'kien il-mard tagħhom ħaduhomlu qudiemu u qiegħed idejh fuq kull wieħed minnhom u fejjaqhom. Minn ħafna nies bdew joħorġu wkoll ix-xjaten u jgħidu binalla, int binalla. Iżda hu kien iħeddidhom u ma ħallihomx jitkellmu għax huma kienu jafu li hu il-Messija. Meta sebaħ ħareġ u mar f'post imwarrab. In-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh u ridu iżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom. Iżda hu qalilhom jeħtieġli inxandar l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla lill-bliet l-oħra wkoll għax għalhekk kont mibgħut. U kien jippridka fis-sinagogi tal-Ludija. Din hija l-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnab. Mena ħanamlu riflessjoni fuq aħna ngħidulu miraklu, fuq l-aġeb, miraklu tfisser aġeb, mirror bil-Latin, tistaġeb. Li jagħmel Ġesu mal-mara ta' Xmum. Għadu mhux Pietru, għadu Xmum. Interessanti, interessanti. L-ewwel nett jekk hawn minn mar l-art imqazza, dan il-miraklu hekk jista' jambjentah fejn. Għax mis-sinagoga sad-dar ta' Xmum Pietru letteralment 3 minuti botem, 4 minuti mixi, jekk hemm laqqas 4 minuti, 3 minuti. Mis-sinagoga għadha teżisti, mhux tal-ewwel seklu, tal-ewwel seklu mirduma, ġebel bażalt iswed. Sinagoga waħda mibnija fuq l-oħra. It-tieni waħda bnewha r-Rumani allura stil Ruman. Mela minn din is-sinagoga fejn kien jgħallem Ġesu ħdejn il-baħar tal-Galilija. Sad-dar ta' Xmum Pietru li llum grazzi għal Franġiskani bravi professuri tal-arkeoloġija kixfu ir-raħal ta' Kafarnaum u fost l-oħrajn sabu anke d-dar fejn kien jgħix Xmum Pietru, jien grazzi mulej hemmhekk nafu ħafna. Mela Ġesu ħalla s-sinagoga 3 minuti mixej biex ipruħu fid-dar ta' Xmum. U għalulu il-mara, xbitu kemm iż-żewġ, il-mara ta' Xmum marida. U Luqa li San Pawl fl-ittri tiegħu jgħidilna li kien tabib, importanti, jgħid deskrizzjoni kellha fuqha deni qawwi. Mhux deni, imma hemm l-aġġettiv. Deni qawwi.
San Luqa billi kellu dik ix-xeħta tal-mediċina ħanejdu hekk tabib insomma. Meta jsemmi l-mart jiddeskrivih fil-profond. Għax qiegħda minnu, qiegħda fih. Ħanatikom żewġ eżempji, li jsemmihom Luqa stess. Għandi l-Vanġelu San Luqa, dan il-Vanġelu permettuli nfakkarkom daqsxejn fih. Dan laqas minna l-isqof is-sena fl-avvent li għadda, dan fejn hu pensa appostu dan il-Vanġelu. Suppost kull familja għandha kopja b'xejn. Ħan iddeskrivilkom x'jgħid Luqa meta Ġesu kien sejjer ifejjaq it-tifla ta' Ġajru. Fit-triq kien hemm mara marida dik li kienet nixxi-d-demm, messitlu t-tarf u fieqet. Ambjentajtu ruħkom, ara x'jgħid Luqa għal din il-mara. Interessanti, ma kienet marida daqshekk biss, le mhux hekk jgħid, ara x'jgħid. U mara li kienet ilha isemgħu kemm sabiħ. 12 sena il-laħwina dbati bit-tnixxija tad-demm iktar tu. U li kienet nefqet fit-tobba ġida kollu u ma setet titfejjaq minn ħadd, resqet minn wara messitlu t-tarf, eccetera, eccetera. Ma smajtuhom id-deskrizzjoni xejn tal-marda. Ara xejn Luqa, ħan irrepeti. Kien ilha 12 sena. Xi kwalità ta' marda kellha, it-tnixxija tad-demm. X'għamlet marret għand it-tobba u r-riżultat kien żero. Nefqet kull ma kellha u ma fejjaqa ħadd. Qegħdin taraw għax Luqa kien tabib kemm jiddeskrivi tajjeb. Ħanfakkarkom f'marda oħra li jiktibha Luqa wkoll. Meta kien Malta, San Pawl, il-nawfraġġju, jgħidulu li missier il-prinċep tal-gżira, Publiju, missier Publiju, kemm marit. Dan l-Atti tal-Apostli, chapter 28, il-bidu, chapter 28, 27 u 28, dik id-deskrizzjoni fenomenali tan-nawfraġġju, tal-baħar, tal-maltemp. U Luqa jgħid, Luqa, għax l-istess wieħed, l-Atti Luqa kitibhom ħaniftehmu, jgħid illi missier Publiju, il-prinċep, il-protos, l-ewwel wieħed protos tess nesu, il-Grek, l-ewwel wieħed tal-gżira, il-number 1 jiġifieri, il-kap, ir-ras. Missieru, jgħid Luqa fl-Atti, kemm marit? Bid-deni u bid-diżinterija. Diżinterija jiġifieri ħireġ id-demm minnek minn wara lest għal-mewt. Sajdon l-qalb il-bibja, l-ewwel jgħid l-qalb il-bibja kollha kemm bil-Malti u għandu ċertu Malti tqejl jikteb sab id-demm, demm ħir lest għal-mewt. Kwalità, ara Luqa jiddeskrivi x'żewġ mardiet kellu missier Publiju. Deni qawwi u diżinterija sab id-demm, mbagħad jgħid li Pawlu poġġa ideħ fuq missier u fejqu. Mela għandna 3 mardiet li jsemmihom Luqa din tal-lum. Il-mara ta' Pietru. Dik il-mara li messitlu it-tarf 12 sena marida, marret għand it-tobba, nefqet il-flus u il-miraklu li jagħmel Pawlu Malta lil missier Publiju li kemm marit bid-deni u sabbit. Issa. Mela il-Vanġelu qed jgħidilna telaq mis-sinagoga 3 minuti mixej u daħal fid-dar. Issa il-mara ta' Xmun kellha fuq isemgħu kemm preċiż issa. Kellha fuqha deni qawwi, mhux deni qawwi.
talbuh jgħinna, resaq fuqha, ordna, kemm hu tajjeb il-verb. Ġesu jista' kollox. Għafda fih, għafda f'Ġesu. U mhux fil-flus, għafda f'Ġesu. U mhux fis-saħħa. U mhux fil-proprjetà, għafda f'Ġesu. Ara, ordna, dak verb qawwi għax jien nikmanda. Jien aqwa mid-deni. Ordna, kmand. Ordna lid-deni u id-deni deren den taf ħallija u tant deren den, tant ħallija għax ordna bil-qawwa. Il-riżultat, era kemm sabiħ, dak l-istudju da. U minnu fih, għajtow, mux ma kemm jem meħdula, ma kont marridu saġibu l-tazza l-arinġ, ħan ixrab ħattin is-sostanza. Minnu fih għamet u bdiet is-serviju. Għaliex? Għax fejjaqa Ġesu. U Ġesu ħuti fejjaq il-ġisem u r-ruħ tagħna. Għax id-dnub marrat ir-ruħ u marrat il-ġisem ta' fawx. ħafna nies morda għax tbedu minn Alla, tbedu minn Ġesu. Issa dejn l-interpreti tal-Iskrittura dik li minnu fiha għamet u bdet isservihom ifisser ringrazzjament. Int fejjaqtni, jien kont fuq is-sodda, int fejjaqtni, issa bħala ringrazzjament ħanaqdik, ħanservik, ħansajjarlek xi ħaġa, xi ħuta, immelħa, għax hekk kienu jagħmlu l-ħut hemmhekk, jaqbduh u jmelħuh. Friġis kienet ma jeżistux, ħut immellaħ. Bdiet isservihom, nirringrazzja kemm għandna din it-tagħlim issa, kemm għandna għax nirringrazzjaw lis-Sinjur Alla lil Ġesu ħuti ta'. Filgħodu, kollha kemm aħna hekk, jella ewwel wieħed, u hekk iċ-ċirku kollu hekk. Filgħodu x'in inqumu nroddu salej u għalmenu ngħidu t-tliet Ave Marijiet il-Madonna u tgħidlu grazzi mulej għax qajjimtni. Fil-għaxija qabel ma norqdu nroddu s-salib u nirringrazzjaw il-Ġesu għax għaddiet ġurnata oħra minn fuqna. Fidejk mulej jien nerħi ruħi. Il-mara ta' xmun minnu fih bdiet tgħidilhom grazzi, bdiet isservihom għax fejjaqa. Kemm għandna għax nirringrazzjawh il-Ġesu għax kontinwament jagħtina l-għajnuniet u l-grazzi tiegħu. Inqumu bil-wifqa aħna u nagħmlu t-tifkira ta' San Girgorju l-Kbir li kien raj tal-merħla ta' Alla, nitolbu għati lill-Papa lill-isqfijiet kollha tal-Knisja dik il-ħeġġa li kellu San Girgor fil-ħidma tal-Knisja. Nitolbu sejjaħ għall-għaqda sħiħa fil-Knisja il-ġnus li lilhom San Girgor bat missjonarji tiegħu ixandru il-Vanġelu. Nitolbu ħajidħol tħalli qatt nieqsa l-Knisja tiegħek minn dik il-ħeġġa tax-xandir tal-Vanġelu li waslet lil San Girgor. Isemma għodin kemm interessanti, veru, taf l-istorja. Jibat patrijiet ħajirbħu mill-ġdejt lill-Ingilterra għal Kristu. Nitolbu ftakar fl-erbieħ u fħutna l-mejtin
u dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, għat-talb tal-Papa San Girgor iqaf mal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Tolbukom biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Aħna winġeddu it-tifkira tal-Papa San Girgor il-Kbir se nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sakrifiċċju tagħha ħfirt id-dinja, ħfirt id-dnub tad-dinja u għamel li din l-offerta tkun ta' għajnuna għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Girgor il-Kbir, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u intennulek bla qeda Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati bħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qalilhom ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbu. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
ونردولك ħajra xogħġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċakuntana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Robert Ferrante. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Hobsli. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom misliem, nagħtikom misliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jintrid fija, inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem. Ħaruf ta' Alla. Dannu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen jinaħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Qalb ta' Ġesu ħanina nitolbuk mulej biex kif tqawwejna bi Kristu il-ħobb sħaj tagħna hekk ukoll tallimna bi Kristu li mgħallim tagħna ħalli fit-tifkira tal-Papa San Girgor il-Kbir nitalmu l-verità tiegħek u nruha fl-emil tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Madonna ta' Pinu, Om tagħna